Il-qtuħ fil-provvista tal-elettriku is-sajf li għadda kien riżultat tal-fatt illi l-Ena Malta naqset milli tinvesti fis-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku. Dan kien konfermat f'rapport li konkluda l-Awditur Ġenerali li wera kif l-investiment fin-netwerk tad-distribuzzjoni tad-dawl baqa' jonqos minkejja li d-domanda kompli tiżdied kaġun ta' żieda fil-popolazzjoni. Wara li ħareġ dan ir-rapport il-kap tal-Partit Nazzjonalista permezz ta' filmat fuq il-medja soċjali qal li din hija konferma oħra li Gvern Laburista mhux qed jinvesti fejn verament hemm bżonn. Mhux tal-li huma kompetenti, mhux tal-li ma jippjanawx u ma jinvestux, tal-li llum inqabdu li saħan sitra kitbulna. Inti jixraqlek aħjar. Gvern ġdid nazzjonalista mhux biss jippjana, mhux biss jinvesti, imma wkoll jaħseb biex inti ikollok il-garanziji fost oħrajn fil-bażiku. Is-servizz tad-dawl u l-ilma għalik u l-leżistijak. Jixraqlek aħjar. Jixraqlek gvern bil-aqal li jieħu ħsiebek aħjar. Dan ir-rapport ġie ppreżentat lill-Speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia fejn l-Awditur Ġenerali kien ċar ħafna fit-twissija tiegħu. Kif qal li l-Ena Malta għandha taħseb fl-ippjanar u taqdi id-dmirijiet legali tagħha lejn il-poplu u tiżgura provvista tal-elettriku għal Maltin u l-Awċin kollha. Is-sajf li għadda li tuħta d-dawl f'ċertu waqtiet ippersista għal aktar minn ġimgħa. Bosta persuni ikollhom joqogħdu d-dar mingħajr arja kondizjonata. Xi ħaġa li dwarha tkellmet anke s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gawci, li qalet li kien hemm ħafna anzjani li sofrew minħabba sħana estaġerata kaġun tal-tuħ tad-dawl. Ta' minn barra l-fatt li bosta familji esperjenzaw ħsarat fl-appliances u kellhom jarmu ħafna ikel li kellhom fil-friġġ u l-freezers tagħhom. L-Awditur Ġenerali nnota wkoll kif dawn l-aħħar 10 snin it-temperaturi komplew jolew waqt li l-investiment fis-sistema ta' distribuzzjoni kompla jonqos. Tant li n-nefqa fl-investiment tal-ħafna snin kienet nofs il-flus li kien hemm allokat propju għal dan l-investiment. Fir-rapport ġie notat kif l-Ena Malta li taqa' taħt il-Ministeru ta' Marjam Dalli ma laħqitx il-kriterji imposti fuqha mill-NEO u apparti dan kollu l-Ena Malta lanqas segwit l-obbligi legali biex tippubblika l-pjanijiet tal-investimenti tagħha. L-Awditur Ġenerali konkluda wkoll li toħta d-dawl fis-sajf li għadda juri kif in-nefqa tal-Ena Malta ma kinitx allokata sew u ma kinitx effiċjenti. Intant anka fl-aħħar jiem diversi familji komplew jesperjenzaw aktar sitwazzjonijiet ta' tuħ fil-provvista tal-enerġija. Net News jinsab informat li kien hemm tuħ tad-dawl f'diversi lokalitajiet f'Għawdex u anke f'żoni oħrajn paswiqi.